Ilaħqu kważi 700 miljun euro l-ispejjeż iktar minn dawk ippjanati oriġinarjament li jintefqu fl-aħħar snin fuq numru ta' proġetti minn Gvern Nazzjonalista immexxi mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Fuq l-isptar Mater Dei jintefqu 280 miljun aktar mill-istmat. Fuq toroq li jaqgħu taħt il-protokoll Taljan intefqu 24 miljun euro aktar milli suppost. 2 miljuni u nofs euro aktar milli suppost intefqu wkoll fuq xogħol ta' ħitan ta' mat-toroq. Fuq żewġ vapuri tal-Fairmount intilfu 70 miljun euro oħra. Fuq il-proġett tal-Mol tal-Inġar intefqu 30 miljun euro aktar mill-istmat fil-bidu. Fuq l-Storm Water Alarm l-ispiża iktar minn kemm suppost kienet tlaħħaq il-260 miljun euro. Jirriżulta li fuq dawn is-sitt proġetti biss, in-nefqa qabżet il-mira oriġinali b'668 miljun euro. Dan ma jinkludix l-ispiża fuq il-bini tal-Parlament il-ġdid u l-pont li ma jwassal għal imkien fil-Port il-Kbir.